Dan il-programm qed jittella bil-għajnuna ta' MFCC, Nexos, Il-Qronfla u Pizza by Luca. Int min int huwa produzzjoni mtella mill-istudenti tal-Bachelor of Arts Honours fil-Media Moving Image fl-Istitut tal-Arti u d-Disin fih dan l-Emcast. God rest ye merry gentlemen, let nothing you dismay. Remember Christ our Savior was born on Christmas Day to save us all from Satan's power when we were gone astray. Oh, tidings of comfort and joy. God rest you, merry gentlemen, let nothing you dismay. Remember Christ our Savior was born on Christmas Day to save us all from Satan's power when we were gone astray. Oh, tidings of comfort and joy, comfort and joy. Oh, tidings of comfort and joy. From God our Heavenly Father, a blessed angel came, and unto certain shepherds brought tidings of the same. How that in Bethlehem was born the Son of God by name. Oh, tidings of comfort and joy, comfort and joy. Oh, tidings of comfort and joy. And when they came to Bethlehem, where our dear Savior lay, they found him in a manger where oxen feed on hay. His mother Mary kneeling down unto the Lord did pray. Oh, tidings of comfort and joy, comfort and joy. Oh, tidings of comfort and joy. Fil-waqt li nawgurawkom il-kumplament tal-festi tajba nsellmilkom eżis telespettaturi u nilqawkom għal dan il-programm speċjali ta' Int min Int. Programm li qiegħed jiġi mwassal lilkom dejjem grazzi għall-istudenti tal-Media tal-Emcast, fejn din is-sena ddeċidew li jagħmlu daw il-programmi speċjali propju biex ikunu jistgħu jallegraw lilkom it-telespettaturi f'dawn il-momenti ta' festi. Bħalma rajtu tajjeb il-programm tagħna llum beda bil-kbir għaliex kellna kanzunetta mill-5 membri mill-aħwa, grazzi ħafna tal-li ġobkom tilqgħu l-istedina tagħna. Għandna lil Dorothy, Vincent, Gianluca, Francesca u anka Joseph. Kif intom l-ewwel nifs, rajt? Tajjeb ħafna, dan iż-żmien aħna dejjem kunu tajbin ħafna. U żgur, jiena dan iż-żmien inħobbu ħafna, ġifieri il-milita li hija l-isbaħ festa tas-sena. U bħalma qegħdin taraw anke l-istudju huwa mżejjen tal-miliet ukoll propju ma' ġemp Joseph hemm dik il-Christmas tree biex ngħidu hekk li hija mżejna b'mod daqsxejn partikolari llum fejn fiha għandha diversi boros u anke numerati differenti fejn intom li tridu tagħmlu llum ħataqbdu waħda ħatiftuha ovvjament u ħanaraw x'ħassibu ġewwa. Issa ġewwa hemm differenti
bħal pereżempju mistoqsijiet, għandna wkoll xi daqsxejn sfidi żgħar sabiex wara kollox insiru nafu lilkom personalment tajjeb. X'taħsbu Joseph nibdew minnek? Mela Joseph ħajażlilna l-ewwel borza u ħanaraw daqsxejn fl-ewwel borza hekk hux ħajkun hemm mistoqsija jew inkella sfida. Fidejk Joseph. Mela qed nara sew minn hawnhekk in-numru 6. Tista' taqra. Sakkarnija sewa apposta wara mhux jaħarbu. X'tagħmlu bħala familja biex iżommu l-Ġesu fil-miliet? Interessanti di, għamurru daqsxejn issa fuq l-aspett iktar reliġjuż tagħkom bħala familja. Naħseb għalhekk l-ispirtu tal-miliet forsi ħossu ħafna għaliex spiritualment ukoll nippreparaw, nieħdu ħsieb li mmorru l-quddies ta' nofs il-lejl. Forsi meta konna żgħar konna dejjem imorru iktar flimkien illum isu xi kultant snin differenti konna roles differenti f'komunitajiet jew parroċċi differenti. Kulħadd isu ħaseb kull membru differenti jew kellha naqdu isu ftit. Nista' ngħid nanimaw quddisiet differenti, eżempju jiena dejjem flimkien ma' xi ħbieb tiegħi nanimaw quddisiet fellowship. Dorothy Ġieli ħadd sitt tal-università, is-sena ħankun fil-quddisa tal-President. Sewa, allura sfortunatament qatt ma tkunu flimkien biex ngħidu hekk. Iskola nafu li qed nagħmlu l-istess ħaġa, xorta qed nanimaw qudies li vera kbirna dejjem morru flimkien, però llum il-ġurnata qisu kulħadd jieħu responsabilità u qisu anke d-dmir fis-soċjetà ngħidlek illi jani ma qudies ta' x'imkien ieħor. Però issibu ħin li tajdu isma' f'din il-ġurnata aħna ħankunu l-familja kollha pereżempju jew għall-ikla tal-miliet. Christmas Day dejjem flimkien u anke nagħmlu Secret Santa d-dar. Tagħmlu Secret Santa wkoll. Iva, President ħafna. Isma' kien hemm xi fejl f'Secret Santa ġieli ġara kien hemm xi ħaġa. Għax normalment dawn l-affarijiet Secret Santa jiġru. Għajdinna noħdu gost nkunu nafu. L-ewwel sena. Kienet l-ewwel sena. Żgħira naqgħu mhux ħażin. Bil-kemm kienet taf tikteb u kellha lid-dedi. Kitbitlu Do you like white chocolate? Bat poġġi risposta fejn tfaw xugamani. Kont imur iċċekja kull-jum u xejġu. Sarjaf minn kellu. Il-kidba minn il-kidba, il-spelling u kollox. Ma insomma, sabiħ il-ħsieb wara yani. Ekku, imma taħsbu li forsi dan iż-żminijiet qed isir il-miliet aktar materjali m'għadhomx jaħsbu fl-aspett li suppost għandna naħsbu li huwa wara kollox il-twelid ta' Ġesu Bambin. Naħseb kważi kull festa qed issir iktar materjali jiena u xtieġ u preċett. Naħseb xi kultant nagħtu każ iktar tal-kwantità milli tal-kwalità. Xi kultant anke nara tfal iktar moħħhom Fir-rigali, pereżempju. U l-parties u l-kejkijiet dal-aħħar ukoll kemm se jkollna kejk kbir. U isu xi kultant nitilfu l-affarijiet sbieħ, pereżempju anke xi ħadd f'daw iż-żminijiet semmejt il-kejk jien isbaħ kważi tqatta' l-ħin tagħmlu ma' tfal kejk milli taqbad u tixtrih biex. Għax l-ewwel nett hemmhekk għandek il-mezz ta' komunikazzjoni bejn il-familja. Plas li tagħmel xi ħaġa kulħadd flimkien u ovvjament. Sfortunatament l-aspett materjali mhux dejjem iħallik imbagħad tgawdi dak li suppost qed tgawdi. Ekku. Isma' ngħaddu għall-oħra, x'taħsbu? Min irid? Franceska. Fidejk Franceska, ħalimxu wara xulxin hawnhekk ara mid-dera. Mela Franceska marret għall-aħmar. X'namberu Franceska? 21. 21. Il-lucky number tiegħi, xi ħaġa partikolari fisser xi ħaġa lik? Le. Just a trend immela. Meta kellha tispiċċa d-dinja fil-2012 December. Hawnhekk għadna. 21 December. Mela ħanaraw Franceska x'għandha? Li kieku xi ħadd minnkom kellu jilbes kostum ta' Santa Claus u jagħmel ġurnata jdur bih fil-pubbliku. Min ikun? Inti Franceska, min taħseb li Jien naħseb li Paul. Bejnietkom. Paul jagħmilha. Paul. U kieku xi ħadd bejnietkom, però. Bejnietna. Min taħseb Franceska? Żgur mhux Vincent. Mux int, trabbi l-barba. Ifhem kieku jiena la darba ma nintarafx. Xorta mhux ħajarfu ġifieri mu problema xejn x'taħsbu. Għas bikullu ktar liħu gospel imma, li mux jgħataw, imma tantu hekk ċajtiru jisfida ħafna, tipo, sfida jħoda. Ġifi naħseb kieku jħu gost jagħmilha.
U għet nitkellmu dwar il-mistħija, ġili jek ġratilkom xi ħaġa, pereżempju, fejn tajdu dak il-moment kien l-iktar moment li qatt tħajt f'ħajti. Ek, sta malajr ta' ġifieri xi ħadd minnkom. Li żgur ħatibqgħu tiftakruha. Fuq programm ieħor tat-television. Kontu flimkien ukoll? Iwa. Għax staqsini mistoqsija, u jiena dak il-ħin kont qed nikkonċentra fuq il-mistoqsija li saqsa Franceska. Għax saqsa li għad nagħtof tawat jiena x'ta naqbad ngħid u bad bdejt ngħidu Għadna najtu. Għabdek suq saqajja waħda. Għadna najtu la mux il-vokali trittajt. u bad insomma bqajt niktar. Darbohra u koll konna tinkantaw. Kienu stidnuna xin kien inkantaw. U kif waslet il-bicċa tijaj bdejt inkanta. U b'daqqa wahda. Nsejt il-lyrics kompletament. U tħawat u flok kompletu improvizzaj xi ħaġa f'qajt nitħaq. Jiena naħseb ikkoreġuni ta' jekk sejjer żbaljat, però naħseb Vincent u Franceska huma l-iktar tnejn mistħijin. Iż-żar, u għax iż-żar. Għax iż-żar. Iktar jienu Joseph. U minnkom minnu l-iktar jekk fuq tiegħu li ma jistħix. Paul. U minnkom li Anki qegħdin Gianluca, anki Dorothy. Ma jiena naħseb anke l-aspett li intom iktar maturi, għax ovvjament iktar ikbar mill-oħrajn. Li għandkom ukoll esperjenza fuq it-televiżjoni, allura bla ma tritejnkom ukoll, ix vera. Ekku, forsi għalek, għalix id-dimdorrijin namlu l-istess tip ta' affarijiet, allura drajna. Ekku, palma smajna anka fil-kanzunetta li għadkom kif kantajtu, tajb illi najdu koll il-telespettaturi li ħankomplu baktar kanzunetti iktar il-qoddim. Kif jirnexxilkom tamlu rehearsals bejnietkom u anka għax il-vuċijiet vera amalgamaw fl-imkien. Jinaħseb kollu xogħol u Dorothy. Fej, jitlu Għax tider daqxejn leader, meta inti tittamel hekk, inti tkant issa. Diffiċli niltaqgħu għal-rehearsal għax niltaqgħu spiss, imma peress li kulħadd għandu xogħlijiet differenti, ma tantx insibu ħin biex nagħmlu rehearsal nkunu kollha d-dar flimkien. Allura ħafna drabi ikonna nistennew li jasal kulħadd u issir tard ir-rehearsal ħafna drabi. Però jien normalment nirrekordjalhom xi jridu jkantaw u nibatilhom email, u kulħadd jistudjaw meta niġu flimkien. U min jiddeċidi li ma diskantkom tkantaw? Flimkien. Bil bejnitkom kollha mela. Mela kif qed nitkellmu dwar id-diski tix kantawna oħra x'taħsbu. Jiena minn hawnhekk mbagħad wara din id-diska lilkom it-telespettaturi ħlebat mal ftit momenti ta' pubbliċità, però bqgħu magħna għaliex qatt fadal ħafna aktar lob u għandna l-isfigdi wkoll. Mela ħalli kollox f'idejkom is-song jisimha Ho Hey. Ho Hey, waħda mis-songs favoriti tiegħi. I've been trying to do it right. I've been living a lonely life. I've been sleeping here instead. I've been sleeping in my bed. Been sleeping in my bed. So show me family, all the blood that I would bleed. I don't know where I belong. I don't know where I would roam. I could write a song. 2, 3. I belong with you. You belong with me. You're my sweetheart. I belong with you. You belong with me. You're my sweetheart. Hey. Ho. Hey. I don't think you're right for him. Hey, look at what it might have been if you took a bus to Chinatown. Hey, I'll be standing on Canal and Bowery. Hey, she'd be standing next to me. Hey, 2, 3. I belong with you. You belong with me. You're my sweetheart. I belong with you. You belong with me. You're my sweetheart. Love, we need it now. Let's hold
I belong with you, you belong with me, you're my sweetheart. I belong with you, you belong with me, you're my sweetheart. Hey! Ho! Hey! U hekk nilqawkom lura fil-programm tagħna u bħalma rajtu qabel ma morna ftit waqfa qasira mija għandi lill-aħwa fl-istudio fej propju magħhom ser inkomplu b'aktar lob u aktar sfidi. Mela min imissu minnkom Gianluca fidejk? Fidej Gianluca, ħanaraw Gianluca x'ħajr nexxielu jaqbad. X'numru Gianluca? 18. 18. Ifisser xi ħaġa likom in-numru 18? Għandi żmien. Kemm ilu daqsxejn, ilu ftit. 7 snin. Mela, ħanaraw x'ħajsib Gianluca fil-borza tiegħu. Alright, mela kemm tajli xini biex Tal-kanzunetta. tal-kanzunetta, alright, very good. Mela Gianluca ħanispjegaw daqsxejn it-telespettaturi tajjeb li jrid jagħmel huwa li ħajjeħħamja tajjeb u l-oħrajn ovvjament ħutu jridu jippruvaw jaqtaw x'tip ta' kanzunetta li ma kanzunetta anzi ovvjament marbuta mat-tema tal-miliet. Fidejk Gianluca. Tnejn, nibdew l-ewwel waħda. Feliz Navidad. Mill-ewwel, proset. Mela, punt tal Dorotin. Id-blinker daqqa waħda, punt tal Dorotin. It-tieni waħda. Ma nafx ħajmuru l-punt ejja, punt kull wieħed tajjeb, però Doroti xorta għadha fil-quċċata t-tieni waħda. Isma' kieku jkolli nsaqsikom li mil iktar kanzunetta ovvjament tal-miliet li toġobkom, li ma tkun? Indi waħda minnhom Feliz Navidad hija waħda miktar inħobb ta' Michael Bublé. Vera sabiħa. Michael Bublé vera hekk jogħġobni bħala kantant. Anke jien ħafna. Duet ma' Talja u vera jogħġobni. Ma tsommu oħrajn, Mary you know, toġobni ħafna kantaw dalwaqt. Eżatt ħadd kantaw derwaqt. Joseph, ma tantx nisimgħu lilek, ma tantx Let titkellem. it snow l-iktar tuġobni. Let it snow? Ma kien Bublé wkoll għandu version tal-Let it snow, vera sabiħa. Verżjoni l-antika. L-antika, l-antika. X'taħsbu dwar daw li il-kantanti, id-diski l-antiki qed jagħmluhom iktar kurrenti, qed jagħmluhom iktar tal-lum il-ġurnata, x'taħsbu dwar dil-ħaġa? Nasbija, kemm ħaġa pożittiva, tista' tara negattiva wkoll, però nasbija ħaġa sabiħa li ħaj mużika ngħidlek ta' żmien ilu li forsi n-nies tal-lum ma taġmu familjari magħha. Għaliex li hija ħajja ġdida. L-importanti mbagħad li ma tiqafx hemmhekk illi ma taħilx f'punt li tajt ħanati ħajja lill-kanzunetta antika mingħajr ma nagħmel ġdida. Għax imbagħad hemmhekk tkun qed iżomm il-mużika lura ovvjament. Eżatt, jiena personalment naqbel magħhom anke iż-żgħażagħ tal-lum il-ġurnata li jkunu jafu diski li jkunu l-antika għaliex le. Il-fatt għandna kif għamilna xi ħaġa simili aħna bil-kanzunetti tan-nannu tagħna li kien popolari fi żmien il-ħamsinijiet u s-sittinijiet. U għandna ħafna kanzunetti miġbura tiegħu. Mela ħana jlek x'ħanamlu dwar in-nannu ħanitkellmu delwaqt, ħammorru mistoqsija oħra tajjeb Vincent fidejk. Issa tan-nannu nsemmu delwaqt. Mela ħana raw Vincent nissa li ma borza taqbad mill-siġra tal-miliet tagħna u marri tal-abjad. Naraw daqsxejn. Joffrinna l-abjad. Alright, irnexxielna. Ħana raw ftit. Min hi l-iktar persuna li tħobb tħalli għall-aħħar biex tixtri regali? Biex tixtri regali, interessanti di minnkom. Mhux l-iktar li tħalli għall-aħħar. Ma dori titħobb tixtri regali hekk għal kulħadd. Allura l-iktar waħda li kollha Dik qed tissejn dis-sena qed tistenna. Le, mhux hekk, le. Anzi, le, ma aħna nagħmlu s-Secret Santa kulħadd ikollu xi ħadd u jażel. Imma dori t-xorta tkun tixtri għal kulħadd allura. Imma min dik il-persuna li tħalli dejjem għall-aħħar? Jiena żgur li lex dejjem għall-ewwel. Ġa lest infatti. Kienu lesti diġà mill-bidu. Kienu lesti. U min taħseb li ħalli għall-aħħar? Malajr għax ħajkonna ngħaddu għall-kanzunetta oħra. Joseph forsi?
Jistajkun. Jina vera narak relax, Joseph, jena mmirak, ħanaj, li għara. Għakka bil-għeda vera relax. Mela, konna din nitkellmu dwar il-nannu aktar kmini, mandu unkoll assoċjat ħanajdu hekk mat-tema tal-miliet, ux vera fil-familja tagħkom. Għarix, l-ewwel nett aħna meta semmi miliet minn ma trid in-nannu dejjem kien preżenti u ħafna mill-kanzunetti li nkantaw anke għadna sal-lum huma bil-Malti għalkemm mhumiex kompożizzjoni tiegħu, però kitibhom bil-Malti u kien joħroġhom anke fi ktejjeb dak iż-żmien. Allura minn ma trid il-miliet ifakkarna fieħu f'dawn il-kanzunetti tiegħu li konna u għadna nkantaw illum il-ġurnata. Mela tix ngħidlek x'nagħmlu, tix imorru nisma'ha flimkien. X'taħsbu? Mela ħankantaw il-kanzunetta tan-nannu u xejn. Se nkantaw White Christmas, però se nkantaw bl-Ingliż kif ukoll kif kien għamilha nannu bil-Malti. Ħafna drabi il-kanzunetta bil-Malti tirrifletti anke kwadru soċjali ta' dak iż-żmien. Allura issa x'jagħmlu l-Maltin ukoll fi żmien il-miliet, jew forsi fi żmienu fi żmien il-miliet. Ekku. U bagħad eżatt wara White Christmas ħankantaw Mary Did You Know u xek. Mela, hawnhekk kollu fidejkom. Dreaming of a white Christmas, just like the ones I used to know, where the treetops they glisten and children they listen to hear sleigh bells in the snow. I'm dreaming of a white Christmas, with every Christmas card I write. May your days be merry and bright, and may all your Christmases be white. Naħseb fil-miliet meta ta' tfal li konna darna armaw, namlu grotta f'ira fuq mejda kbira biex il-presepju nirranġaw. Dik il-Christmas tree tixab b'xi bambin żgħir taħt għall-kwiet. L-ommijiet il-estu għaqid unkantaw il-carols tal-miliet, unkantaw il-carols tal-miliet.
did you know that your baby boy would one day walk on water? Mary, did you know that your baby boy would save our sons and daughters? Did you know that your baby boy has come to make you new? That the child that you delivered would soon deliver you? Mary, did you know that your baby boy will give sight to the blind man? Mary, did you know that your baby boy would calm the storm with his hand? Did you know that your baby boy has walked where angels trod? This little child you're holding will kiss the face of God. Oh, Mary, did you know? The blind will see, the deaf will hear, the dead will live again. The lame will leap, the dumb will speak, the praises of the Lamb. Oh, Mary, did you know that your baby boy is Lord of all creation? Mary, did you know that your baby boy would one day rule the nation? Did you know that your baby boy is heaven's perfect land? This sleeping child you're holding is the great I Proset l-aħwa, ħajle. Bravi, bravi. Nitlobkom sa biex terġaw tużu il-postakom. Dorothy, skużani ħin kolli nerġan il-qajbek. Xen tissajnis. All right, okay. Mela ħatażilna borza, Dorothy. Għanna raw daqxen jien kiku minnek immura l-aħmar, għadna ma zanniex xomor, għara xejn. Għazilti. Diktar wahdu għalla. Jina xie. Prezentuza, da. Ma stajt id-dur fil-kassa daqxen ma jimportax. Rajt, xinna tajjeb ħafna. Uħana raw Il-numru daqxen Dorothy 5. fil-borza l-ħamra. Għala n-numru 5 jfisser xi ħaġa. Għajli. Jfisser għalik. Jiena laqsnini fil-5 ta' Novembru. Rajt, tajjeb. All right, mela. Li huma l-isbaħ memorji li għandkom bħala familja fi żmien tal-miliet? Ġrat xi sitwazzjoni sabiħa jew forsi jmortu xi safra flimkien. Naħseb l-isbaħ sena kienet meta twildet Vincent. Vincent twildet fit-28 ta' Diċembru, allura kellna Christmas present. Vera sabiħ. Jgħat ma ninsa kull meta konna ġejjin mill-quddis, waqaf il-van barra d-dar u ħarġu roti għalina koll. Iva, u darba kien hemm sena fejn il-mama u l-papa xtrawna rota kull wieħed. Niftakru rota diħlin id-dar. Mela, ħarġaw ndawru r-round. Fidejk? Mela, fidej Joseph. Nipruvaw naġru daqxejn, ħalli nipruvaw ndaħlu kemm nistaw mistoqsijiet. Right? Joseph għattajt jgħagġi. Għalek qed ngħid li. Mela. Waqta l-kanzunetta ġejna. Alright, Kantin. Deġa għadhom naħseb insieme.
Francesca, skuża. Fidejk, ġo. Was born on Christmas. Emery's Boychel. Terpilkom hawnhekk, it-tielet punt mur għandoriti. U għandna suppost diskoħra xek. Mrs. Wine. Kelli naħsibha l-indiskija. Vera, tibdajsa, tibdajsa, għandu raġun, vera. Mela, Francesca, fidejk. Ma nafx li mid-diska. X'numru għandek, Francesca? Numru 11. 11. Nfisser xi ħaġa likom il-numru 11? Kien uħol mami. Kem għedin. Mela, provatant storijilom, ma mux kun xi waħda li jridu jaqtaw huma. Min issajjar l-ikla tal-miliet? Ikun hemm tensjoni pers li familja kbira. U żgur, jena dwa kif inhi problema, biex issajjar għalikom kollha. Imma kull-jum naħseb problema, insomma. Il-dedi ma jikolx laħam, per eżempju, allura dak diġà. Mela nkomplu nżidu mal-problema. Ġeneralment ma nkunux aħna biżġieli ngħidu xi tzijiet jiġu hekk, allura nkunu aktar nies. Ma wara l-qoddista nofs il-lejl, ġeneralment jienu l-mammi nħedu kostek noqogħdu nippreparaw. Allada. Eżatt. Dejjem ma missa jenġen u bxie naqrajnuna minn vizjoni Francesca u hekk, imma sajr tajjeb ħafna l-mami. Qed nitkellmu dwar l-ikel, l-iktar ikel favorit, ovvjament minn issajrilkom omkom, tajjeb ħanamlu għata malajr, mela ħanibda minn. Fi żmien tal-miliet imma. Le, mis-sena kollha. L-iktar hekk dix li jogħġbok min-naħa Xi tagħha. lasagna tajba. Lasagna. Hemm beef stew, beta Beef tajba. Jumil beda sajr, ma tmur bitkalija tixtri l-frott. Il-frott jaw. Kien il-shepherd's pie tiġibna. Shepherd's pie? Għanda soppa bil-karrotti u l-coconut, vera taġu. Ginger. Interessanti, jara. Fizmin il-millit għanda l-meatloaf, vera tajba wkoll. Forsi darba niġi nduqa daqsxejn. Ġanluka fidejk, malajr. Għazal ħallu, nerġa ta' iġbuni. Mela, id-deċida li jerġa' jmur għall-aħdar Ġanluka. Għana raw daqsxejn, x'għandna fl-aħdar. Rifletti l-kulur ta' qalbi. Sissa, da ma ġitkom sfida, eh? Charades. Sorry? Charades. Charades, tajjeb, emmi, mela Ġanluka. Minn fejnijat, tipprova tagħmilhom dak li għandek miktub fuq il-karta. Għazma konta fi xarid. Mela. Zaj? Tifel? Ma tistax Small. Little. Young. Little? Limited German boy. Very good, għadna l-ewwel waħda ġewwa. Għanda. Fil-oħra? Issa, mela. U kol kanzunetta, ovvjament bil-fors ta' fuori. Mela. Ara ħanibdew hekk kemm għandha kliem. Maj? My Maj? Jew aj? Sight. Aj. look. My eyes. My sight. My sight. Aj? I See? You. I see. Far. I see. Diffiċli, kemm għandha kliem, ħanibdew minn hekk. Sitta. I saw 3 ships. I saw Mommy kissing Santa Claus. Proset, tajjeb, mela. Għalissa ħanħallu daqsxejn is-siġra weħeda tajjeb, minn hawnhekk jien ħammorru għal waqfa qasira ta' reklami, però bqgħu magħna li x'inni ġu għandna ħafna aktar mistoqsijiet lill-aħwa tagħna hawnhekk, ibqgħu hemmhekk. She was heading home, a long day at work, with no plan to sway. The usual way, she turned off the light, and she fell asleep. She dreamed about the past and wondered why it wouldn't last. If I could just tell her she's on my mind, things are gonna get better, things are gonna be fine wherever you go.
it's Friday night, and I called her up with a plan to sway the usual way. Then I said to her, oh, you gotta try. Forget about the past, girl, it wasn't meant to be. And then I told her she's on my mind, and things are gonna get better, and things are gonna be fine. Wherever you go, make sure you know I will be right behind you. Right here we can be, so stay here with me for a while, and I will let you know you're beautiful to me. Hey, na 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 na. Na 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 na. Right here we can be, so stay here with me for a while. Wherever you go, make sure you know I will be right behind you. Right here we can be, so stay here with me for a while. And I will let you know you're beautiful, let you know you're beautiful. Oh yeah, you're beautiful. Yeah, you're beautiful to me. Hey! Konna anka backstage kont ħanajtin, anka wara l-kwinti, kulħadd jisfena hawnhekk kellna. Mela, aħna ħankomplu b'aktar mistoqsijiet u aktar sfidi għalikom. Kien imissa Dorothy, u naħseb. Inti, Vincien, mela fidejk Vincien, nippruvaw naġlu kemm nistgħu, ħalli nippruvaw ndaħlu kemm jistgħu wkoll mistoqsijiet. Ħanaraw daqsxejn. Vincien, x'ħat tagħżel? Kulħadd tal-aħdar is-samar. Mort għan-numru. Mela jgħidli x'inhu, x'numberu? 19. 19, il-numru 19, xi fisser mela li? Kemm se nagħlaq email? Tajjeb, happy birthday bil-qoddim mela. Għata l-kanzunetta mill-istampa ta' taħt. Alright, mela, tista' ddawwar daqsxejn biex aħna nkunu wkoll nistgħu nurruha lit-telespettaturi tagħna. Mela, ħanara daqsxejn li ma waħda ġietek. Alright. Mela, minn dik għandna tlieta tajjeb, din hija li ħfef waħda. Believe me ma kinux faċli, lanqas jiena ma stajt naqtagħhom għall-bidu. Isa, prova araw daqsxejn bl-Ingliż. Ovvjament diska marbuta mal-miliet. U l-isem tagħha huwa bl-Ingliż. Mela, x'aħna naraw hemmhekk fuq l-istamp. Tara daqsxejn il-kwit irnexxielu jaqtaħħa proset, Silent Night. Very good. Fidejk, Dorothy. X'inhu jagħmel? X'inhu jagħmel? Xorta palissa Dorothy għadha terpilkom, l-iktar waħda li qatat risposti. Dik kelli 5 points. Nifhem qabel ovvjament aħna. Għandna oħra kombinazzjoni. Aqta l-kanzunetta mill-istampa ta' taħt. Din hija li tqal waħda. Pakket karti ġo nofs sala. Isa, x'taħsbu li? Deck the hall. Brava, isma' ħaqek tabċipa, proset, di vera, kienet ila, ħadd ma qataħħa. Brava, deck the hall. Proset. Le, mu veru xejn, assigurakom, mu veru xejn. Mela, reġgħu morru għalik, fidejk. Isna ħadna bl-aħdar issa. Għankomplu għaddej fuq l-aħdar, aktar sfidi. Xekku. Aġbuna issa. Niprofa naqqat il-punti. Għallejn jom għallej l-aħħar tal-programm. Allura, wkoll. Iddeskrivi l-ħutek billi tuża kelma waħda normalment nassoċjaw mal-miliet. Interessanti di, interessanti. Tix nibdew minn naħa ta' Francesca, ħanibdew minn Francesca.
Christmas tree. Għalli ma raġuna, għalli ma raġuni. Shining star. All right. L-ġeb tal-prosiepi. Taraw, Gianluca kien jgħat jgħajdu biex jgħajdu l-Shining Star. Tajjeb, Gianluca. Vincent. Xemmik. Il-barra mara. Jew Rudolf almenu. Meatloaf. Xej. Mela, fidej Francesca, fidej Francesca. Amura l-ħamra. U Francesca daret għall-aħmar. Ħanaraw x'għandna fil-borza l-ħamra. Fost futek, min l-iktar persuna diffiċli biex tixtri rigara lija? U l-aktar faċli. Mela jien nibdew mid-diffiċli x'taħseb? Diffiċli boys, naħseb. X'inhi raġuni ma forsi ma joġobhom xejn jew nkella m'hawnx ħafna affarijiet x'tista' tixtrilhom? Għax, jisu, kolla jaħdmu għassaċ. Per eżempju, ġan, da ma jaħdmux biski. Imma, per eżempju, Gianluca u Paul jaħdmu, allura biex kollom bżon xaħġa mxtruwa. Per eżempju, Gianluca mtissa tixxilu ħwejġ, għax ħwejġ għandu ħafna. U Paul, ma nafx, ġabba tixxilu. Mela ngħidu l-istubien huma l-iktar diffiċli. L-iktar faċli, nasib Samarja, jew għax xi accessorizer, xi accessori. Imma raġuni jista' jkun li forsi, raġuni jista' jkun li tkun forsi hija għandha l-istess tħobb l-istess affarijiet li tħobb inti. Eżatt, iktar jisni nista'. Għalhekk, mela allura aktar tista' tkun taf fiex ħajjoġobha. Gianluca x'nagħmlu? Borż oħra? Fidejk. Morna lejn in-naħa ta' wara. Number 16. Il-numru 16. Mela, fil-numru 16, għansibu. Li mu l-iktar rigal favorit? Light. Jista' jkun riċenti, jew kellha anke fil-passat. ċaċu bil-bazar. Xi ħaġa biex bil-bażar? Bil-bazar, għax. Il-bazar ta' St. Joseph, St. Joseph tal-Bajda fi kienu jmorru skola Viżjani Francesca, kienu jagħmlu da bazar tal-miliet, insomma ma sabadhom jagħmluh. U il-mami kienet jagħmlu xi forsi ma nafx 5 euro, hekk, u 5 euro jixtru rigalja kulħadd jiġifieri. U hekk, darba kienu ġabu li dal-Jay-Z, very kraħ. Imma du għandi, nibsu għal-ġewa. Almenu, Mux vera għazal ġewa mutajja, tantu mikra. Imma vera kont apprezzajtu għax speċi għattara xieħlew, imma għidal ġeħs ġabuħ mill-bazar minni. Njaffejkien. Xira, immek apprezzajtu. Dik kienet kien entertainment ta' Francesca nxula mir-rigal. Kolla nazzer, konna għaz bil-Verse Week, per esempio, darba l-Pol konna xajni l mappa tal-Australia u fejt poġġi il-bajro fiha. Ma kienx ta' konna xuda ħafna. Ejla għalli jimlew taħt il-Christmas tree. Isman kajrejna niftakar meta kont żgħir, ma kienet tieni xi ħaġa tal-flus forsi biex nixtri, kont vera ruħu gost nixtri xi ħaġa. Meta tkun żgħir taf kif, speċi għadek qatt ma xtrajt xi ħaġa inti stess, allura taħu gost xi dawn l-affarijiet. U normalment tispiċċa li tixxi nimbaraz biex ngħidu hekk. Mela Vincent, fidejk tal-aħħar malajr. Mela, ħanaraw il-borza x'ħatajdilna. Min l-iktar persuna li jkollha kurżità biex tkun taf x'rigali qalat? Għudi saqsew għal-familja tiegħi jiena, żgur. Naħseb fil-kastana jiena u Francesca. Naħseb iż-żar imma dejjem hekk, jista' jkun għax iż-żar. Jista' jkun. Jiena kien immaġina wara Christmas breakfast, tipo tkun għajjem mejjes, tminina fil-ħodu, ma jkollokx xi tqum dak nhar tal-miliet. Tibda tisma' l-Vincent, umu, ħanaraw rigali, umu. Meta kont iżgħar kont noħod iktar bis-serjetà issa. Mela ħana żgur bdew għamlu biċċa xogħol għas-sena d-dieħla tajjeb ibdew sfon flofs il-lejl. Ħana frankarkom kollox. Le ma tant ikollna atmosfera sabiħa fil-miliet li mhux għar-rigali, nkun irda tibda mill-bidu hekk. Vera, bla dubju. Dorothy, fidejk?
fidejk. Għamilna mhux ħażin hawnhekk mistoqsijiet. Mela. Stampa. Aqta l-kanzunetta mill-istampa ta' taħt. Mela, ispjegaw li daqsxejn x'intom taraw fl-istampa. Dawk xinu mela. Ma nistax ngħidilkom dawk il-ħaġġiet x'inhu, ma x'inkella taqtgħu mill-ewwel żgur id-diska. Isna fux isom squirrels. Le. Mux chestnuts. Chestnuts, roasting on an open. Proset! U rġaj librerija, inti ta' diski ħanajdek, proset. Għaxan dik smajta ta' bubble u kolli mal-għani. Proset. Isma, nistaw namlu l-ħar wahda ta' malajr, orajt, l-ħar wahda. Fidejk? Fidejk, l-ħar wahda. ħana raw l-ħar wahda. U x'numru għanna? 20 fuq. Il-numru 24. Fil-numru 24 sibna. Ġili lajċi ħagġa minn ċiħat minn ħutek u moġbitekx. X'kien il-rigal u minn tajurek. Saċ le. Għal-kol kienet kun tajba. Għatma għalajt rigalli ma prezzajċu. Dejjem użbuk iġifiri rigali tijak. Ma tkomx problemi mela, se tagħmiltu deċiżjoni tajba ħadd. Għadra iktar ma jkun ridikol rigal, kos iktar ta' prezzaħ. Għad fakrek dik is-sitwazzjoni. Mela jiena ħanitlobkom l-ewwel nett verament nixtieq nirringrazzjakom talli ġobkom tilqgħu l-istedina tagħna u tqattaw ukoll illum magħna hawnhekk. Grazzi ħafna vera ħadna gost, nispera li anke antom it-telespettaturi bil-kumpanija tagħkom. Proset ħafna u anke good luck għall-futur u jalla jkollkom dak kollu li tixtiequ intom ukoll. Grazzi ħafna. Jiena minn hawnhekk nixtieq ngħaddilkom messaġġ żgħir, jekk tixtiequ tagħtu rigali lil xi ħadd li verament japprezzawh, morru żuru lil rabatkom li lkom ma taraw, dawk li qegħdin fi sptarijiet, il-ħabs jew inkella f'xi dar tal-anzjani dak għandu jkun l-isbaħ rigal. Jiena minn hawnhekk ma tfadali xejn li nirringrazzja ħafna lilkom tal segwejtuna. Is-sena tajba issa, mhux hekk? Is-sena tajba lilkom ukoll. Grazzi ħafna, ciao ciao. What child is this who lay to rest on Mary's lap is sleeping, whom angels greet with anthems sweet, while shepherds watch are keeping. This is Christ the King, while shepherds watch and angels sing. Haste, haste to bring him, Lord, this baby, the Son of Mary. Oh, raise a song on high. His mother sings a lullaby. Joy, oh joy, for Christ is born, this baby, the Son of Mary. This is Christ the King, when shepherds guard and angels sing. Haste, haste to bring him, Lord, this baby, the Son of Mary. This is Christ the King, whom shepherds guard and angels sing. Haste, haste.